F'Lija Joseph Muscat qal li huwa konvint li l-poplu Malti u Ghawdxi jara fil-verita mill-gideb u li lill-Prim Ministru ħadd m'għadu jemmnu. Ħadd tiġi użata it-tieni l-aktar arma b'saħħitha fil-politika, il-biża' u l-gideb. Bdejna mill-kjuwijiet tar-reġistrar għal bailouts, għal tal-minimum wage, għal tal-istipendji, waħda wara l-oħra. Ma jien konvint u ngħidlu lill-Prim Ministru għax konvint minna, ħadd mu qed jemmek, ħadd mu qed jemmek. Joseph Muscat saħaq li pajjiżna għandu bżonn politiċi li lesti li jmorru quddiem il-poplu u jgħidu l-affarijiet kif huma, politiċi li ma jħarsux minn elezzjoni għall-oħra, iżda minn ġenerazzjoni għall-oħra. Gvern ġdid jibni middle class ġdida bit-tkabbir ekonomiku li jilħaq lil kulħadd. Lill-familji tagħna huma ħabbrika. Iridu l-opportunità li jaħdmu, ma jiddejqux jaħdmu, anzi x-xogħol iriduh iktar. L-importanti li dak ix-xogħol ikun isarraf f'livell tal-għajxin aħjar. Importanti li b'dak ix-xogħol inti tkun taf lil uliedek minti qed iċċaħħadhom minn xejn. Joseph Muscat qal li tkabbir ekonomiku waħdu mhux biżżejjed iżda gvern serju jqassam il-ġid b'mod responsabbli u jagħti ċans lil kulħadd biex igawdi minnu bil-kontra ta' dak li qed jiġri llum. L-għażla hija ċara saħaq Joseph Muscat fuq naħem Gonzi PN li bid-deċiżjonijiet li se jieħu fil-5 snin li ġejjin se jkun qed iħares l-interessi ta' klikka dejjem tiċkien u fuq in-naħa l-oħra l-moviment li qed jinbena li jħares lejn dawk it-tfal li għadhom ma twildux biex meta żgħażagħ ikollhom it-tfal u l-familja dawk it-tfal ikunu ċerti li jkollhom pajjiż li jilqagħhom u li jistgħu jaħdmu u jirnexxu fih. Irrefera għal dak li qalet l-Aġenzija ta' Kreditu Fitch li tat l-akbar ċertifikat lil gvern ġdid meta qalet li s-sitwazzjoni finanzjarja ta' pajjiżna tibqa' stabbli anke bi gvern ġdid. F'sitwazzjoni fejn f'pajjiżna u karba sħiħa mill-poplu li jrid il-bidla, il-moviment li qed jibni madwaru l-Partit Laburista irid ikompli jinfetaħ u jsir id-dar naturali tal-Maltin u l-Ghawdxin kollha għal Joseph Muscat. Anka min immilita kontra l-Partit Laburista. Jew għadu jimmilita kontra l-Partit Laburista sissa. U meta jaħseb waħdu jinduna li l-unika raġuni għaliex qed jimmilita kontra l-Partit Laburista huwa għax jibża li ma jiġix aċċettat jew li ma jiġix emnut. Imma lil dawn in-nies li jgħidu min ħajamlilna tajjeb, min ħajemminna, min ħajemmen li veru ivvotajna għal bidla f'dan il-pajjiż, min ħajemmen u min ħajamel tajjeb għalina, ngħidilhom Joseph Muscat ħajamel tajjeb għalikom. Joseph Muscat ħajamel tajjeb għalikom.